F'konferenza li saret minn Aġenzija Żgħażagħ, numru ta' żgħażagħ jipparteċipaw f'edizzjoni Maltija tal-mudell tal-Parlament Ewropew fejn taw l-opportunità li jiddiskutu kwistjonijiet Ewropej. Uffiċjal tal-Għaqda Aġenzija Żgħażagħ u waħda mill-organizzaturi ta' din il-konferenza, Isabel Mallija, għaltin iktar dwar din il-konferenza. Din is-sena għandha daqsxejn sinifikat aktar speċjali peress li għadu kif għadda l-vot 16. Isabel Mallija qalet li din l-opportunità tingħata lil kulħadd kull sena, buħut minnhom ikollhom ċans li jipparteċipaw barra minn Malta. L-etajiet ta' dawn iż-żgħażagħ mepp ma konniex aħna li ddeċidejna mija waħda mir-regolamenti hija miftuħa l-żgħażagħ bejn 16 u 19 sena. Kulħadd jista' jingħażel għaliex inti sempliċement tapplika. Ovvjament mbagħad hemm ċertu regolamenti u ċertu training u min jidher li jkun l-aħjar għandna judges indipendenti li jiddeċidu di, però anke iż-żgħażagħ stess illi huma involuti fl-għażla ta' dawk illi jmorru bħala delegati barra mill-pajjiż. L-aħjar 4 delegati tal-konferenza ħajnaqdu ma' żewġ żgħażagħ Maltin oħra li diġà ntażlu minn edizzjonijiet passati ta' din il-konferenza. Net News kellem waħda miż-żgħażagħ Chiara Vassolla li parteċipat is-sena l-oħra barra minn Malta. Hija esperjenza interessanti ħafna peress li inti kollok delegati li huma li jiġu minn kull pajjiż tal-Ewropa, mhux biss dawk tal-Unjoni Ewropea ma dawk anki li palissa jinsejħu candidate countries. Allora inti tara perspettiva vera differenti minn dak li aħna mdorrin bħala żgħażagħ Maltin. Fl-aħħar tal-konferenza se jintażlu delegati li se jirrappreżentaw lil Malta f'Toledo u f'Madrid f'Novembru ta' din is-sena. Żagħżugħ li kien qed jipparteċipa David De Battista spjegalna dak li qed jieħu minn din il-konferenza. Ħafna affarijiet differenti, jekk ovvjament jagħti il-każ li ma nintażilx jew li nintażel infatti hemm ħanieħu ħafna ħbieb ġodda, ħanieħu ħafna ħsibijiet differenti, perspettivi differenti, ta' nies differenti. Overall naħseb ħanieħu dik il-perspettiva li ovvjament mhux ħanara minn naħa tiegħi biss, imma ħanara wkoll perspettiva ta' nies differenti li għaddew minn affarijiet differenti matul ħajjithom. Is-sena d-dieħla din il-konferenza se ssir f'Malta filwaqt li din ilha ssir għal dawn l-aħħar 3 snin.